ċara bankalija u program li f'Malta u f'Għawdex u f'kullum kien ħoloq ħafna ġid, ħafna awareness. Bissa ħadha l-programm nbidlu u nħolqu affarijiet biex itejbu s-sitwazzjoni ta' dak li jkun. Xara Bank huwa li semani, huwa l-programm li semani u ħallini nsemma leħni. Programm li binnu dejjem rajna ġid u ġid u ġid.